tirrekomanda li inti segwi dawn it-tips biex tipproteġi lilek innifsek minn frodi li għandu x'jaqsam mal-kard tad-debitu u tal-kreditu. Ir-rapporta cards mitlufa jew misruqa immedjatament lill-bank li ħarriġlek il-kard. Żomm id-dettalji li ġejjin fuq il-mobile jew fil-kartiera tiegħek biex tkun tista' tirrespondi malajr f'każ li l-cards tiegħek jintilfu jew jinsterqu. Isem tal-fornitur tal-kard tal-kreditu, in-numru tal-kard, data ta' skadenza, kuntatt customer care tal-fornitur 24 siegħa. Iffirma il-kard tiegħek fuq il-pannell tal-firma hekk kif tirċevija. Ipproteġi il-cards tiegħek bħalli kieku kienu flus kontanti. Qatt ma għandek tħallihom barra mill-pussess jew kontroll tiegħek. Tinkludix in-numru tal-kard tiegħek f'email. Tagħtix in-numru tal-kard tiegħek fuq it-telefon sakemm ma tkunx bdejt it-telefonata inti u tafda lill-persuna li qed tkellem. Kun żgur li tieħu l-kard tiegħek lura wara kull xirja. Tħallix il-kard tal-kreditu tiegħek fil-glove compartment tal-karozza tiegħek. Issellifx il-cards tiegħek. Int responsabbli għall-użi tagħhom. Tħallix il-cards tal-kreditu tiegħek jintużaw minn oħrajn, inklużi familjari u ħbieb. Għażel numru ta' identifikazzjoni personali, il-PIN, li huwa faċli għalik biex tiftakar, imma diffiċli għal ħadd ieħor biex jaħseb. Tużax numri jew kliem li jidhru fil-kartiera tiegħek jew li huma faċli biex tidentifikhom, isem, data ta' twelid, isem tad-dar, numru ta' telefon, etc. Qatt tajt il-PIN tiegħek lil xi ħadd. Ħadd mill-istituzzjoni finanzjarja, il-pulizija jew ħanut m'għandu jitlob il-PIN tiegħek. Int l-unika persuna li teħtieġ tkun tafa. Tagħtix informazzjoni personali meta tuża il-cards tiegħek. Qatt tikteb il-PIN tiegħek, immemorizzah biss. Tiktibx in-numru tal-kont u l-PIN tiegħek jew iġġorr il-kard tal-PIN miegħek. Jekk il-mobile, kartiera jew il-portmani tiegħek ikunu misruqin, xi ħadd ieħor jista' jkollu aċċess għal flusek. Meta ddaħħal il-PIN tiegħek, għatti t-tastiera sabiex ħadd ieħor ma jaraħx. Dejjem kun żgur li l-vouchers tal-bejgħ huma għall-ammont korrett tax-xiri qabel ma titlaq mill-ħanut. Dejjem żomm kopji tal-vouchers tal-bejgħ, il-kard tal-kreditu u l-irċevuti tal-ATM. Dejjem iċċekkja d-dikjarazzjoni tal-kont tiegħek biex tiżgura li l-ammonti tax-xiri huma korretti u biex tiżgura li ma jkunx hemm l-ebda ħlas suspettuż. Ikkuntattja l-fornitur tas-servizz tiegħek immedjatament jekk tara ħlas li ma tarafx. Staqsi jekk il-bank tiegħek għandux servizz li jibgħatlek SMS awtomatikament meta tintuża l-kard. Jekk il-bank joffri servizz bħal dan, attivah. Dejjem poġġi t-tilwim fir-rigard tad-dikjarazzjonijiet tal-kontijiet tiegħek bil-miktub immedjatament wara li tkun taf b'oġġett ikkontestat. Inkella tista' tinżamm legalment responsabbli għall-ammont kollu tal-oġġett ikkontestat. Aqra sew il-ftehim tal-kard tal-kreditu u d-dikjarazzjonijiet tal-kontijiet tiegħek għall-informazzjoni rigward il-rekwiżiti tan-notifika tat-tilwim. Tista' jkoll tikkontattja lill-fornitur tal-kard tal-kreditu tiegħek biex tistaqsi dwar x'ikollhom bżonn biex tagħmel tilwima. Qatta l-irċevuti tal-ATM tiegħek qabel ma tarmihom. Żomm il-cards tiegħek il-bogħod mill-kalamiti, dawn jistgħu jħassru l-informazzjoni maħżuna fuq il-kard tiegħek. Jekk tirċievi cards ta' sostituzzjoni, il-kard il-qadima tiegħek għandha tinqered minnu fih billi tqattaħħa bl-imqass. Cards tal-kontijiet ikkanċellati għandhom jinqerdu wkoll. Ixtri minn bejja bl-imnut li taf u tafda. Kun żgur li x-xiri bl-internet huwa assigurat b'encryption biex tipproteġi l-informazzjoni tal-kont tiegħek. Fittex simboli ta' tranzazzjoni sigura.